L-odwa tajba l-kulħadd niċċelebraw l-Ewkaristija f'jum is-Sibt it-tifkira tal-Madonna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun magħkom ilkoll. Ħuti jew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Giuseppi, Edmond, Giulina, Pauline, il-mejtin tal-familja Buġejja. Nitolb. Għatilinna għaddejja tiegħek, mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bit-talb glorjuż tal-Verġni Mqazza Marija. Nistgħu niksbu lejna ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarri mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem il-Mosè fuq il-muntanja Sinaj u qallu. Imbagħad tot 7 ġimgħat ta' snin, 7 snin għal 7 darbiet li jġibu 49 sena. Widdok it-tromba fl-10 tas-7 xahar f'jum l-espjazzjoni u ssammu it-trombi martkom kollha. Tkazzu intom il-50 sena u tniedu il-ħelsin fl-art lil kull min jammar fija. Tkun is-sena tal-ġublew għalikom kull wieħed jerġa' għalli kellu u għal ma niesu. Tkun għalikom il-50 sena is-sena tal-ġublew. La tiżiru u lanqas taħżdu milli tnibbet l-art. U anqas tiġbru l-għeneb mid-dwieli bla żbir. Għaxu żmien il-ġublew, żmien li għandkom tkazzu u tieklu mir-raba dak li trott l-art. F'din is-sena tal-ġublew kulħadd jerġa' lura għali kellu. Meta tbeħ lil-lajrek jew tixtri minn għandu, tafsux lil xulxin. Skont l-att ta' snin mill-aħħar ġublew tixtri minn għandajrek. Skont is-snin tal-att tal-uċuħ tar-raba tiegħek ibelek. Aktar ma jkun fadal snin, aktar iżżid fil-ħlas. U inqas ma jkun fadal snin, inqas tħallax. Għax att ta' uċuħ ikun kiet ibelek. La tafsux wieħed lill-ieħor u ibżgħu minn Alla tagħkom, għax jien il-mulej Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Eħenna li Alla u iberikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art trikatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek flimkien. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi il-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom flimkien. Ħafruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. L-art tat il-frott tagħha, iberikna Alla, Alla tagħna. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għall-ieħor. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jekk iġobkom inkom bli wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħen dak li huma ippersegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja.
Il-mulej ma'kom qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Erodi t-tetrarka sama bil-fama ta' Ġesu. U l-qaddija tiegħu qalilhom da Ġwanni l-Battista. Iva hu qam mill-imwiet. U minħabba fekk il-qawwa tal-mirakli qed taħdem fih. Għax Erodi kien arresta l-Ġwanni, qaflu fil-ħabs u ħallih hemm minħabba Erodja mart ħuh Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu int lil dik ma tistax iżomma. Rid kieku joqtlu, imma kien jibża min-nies għax kienu jżommuh bi profeta. Mela wasal jum li fih Erodi għalaq sninu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfen. Oġbot il-Erodi għalhekk weda taħt ġurament li jagħtiha kull ma titolbu u hi mowija minn omma qaltlu għatini issa stess ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultan tnikket. Iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala u bħat jaqta' ras Ġwanni fil-ħabs u ġabu rasu fuq platt u tawa lit-tfajla u tfajla tagħta l-omma. Imbagħad id-dixxipli tiegħu ġew ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar il-Ġesu. Din hija l-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Iż-żmien prezzjuż. Iż-żmien għandu open bracket imma se jkollu close bracket. Jiġifieri l-ftit jew ħafna li għandna rridu nibżgħu għalih. Nożżuh għax ma treġġax l-arloġġ lura. Interessanti li mal-minutiera tal-arloġġ u l-kalendarju ta' żmien aħna msejħin biex impoġġu lill-Alla fi żmien. Iż-żmien isir iktar prezzjuż jekk il-bniedem jaraf li mhuwiex waħdu. Jekk il-bniedem jaraf li ma jiġix fid-dinja għal xejn bla skop, jekk il-bniedem jaraf li huwa maħbub minn Alla. Iż-żmien. Rajna silta mill-ktieb tal-Levitiku. Il-Levitiku marbut mas saċerdoti tat-Tempju, il-Levitiku li jagħmel parti mill-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura, ngħidulhom il-Pentatewku, jitkellem minn kelma li dis-sena smajnija ħafna. Bħalissa qed ngħixuha il-kelma ġublew. Smajtuh jitkellem kull 50 sena jieqaf irrifletti. Insertajna li qegħdin fi żmien ta' ġublew. Għal ħafna minna jien inkluż naħseb li da jista' jkun l-aħħar ġublew. U l-ġublew li jagħtik il-possibilità li tifraħ, imma qabel tifraħ tieqaf u tinduna u tgħid jien ġejt nagħmel hawn. Aħna minn hawn fejn sejrin? U biex inkun naf x'direzzjoni qbadna u fejn sejrin, waħjar l-eruq tiegħi minn ġejjin. Issa llum fejn qegħdin. U l-Papa nieda l-ġublew tat-tama. Kien sabiħ il-bieraħ filgħodu, hawnhekk kien mimli kollu żgħażagħ li qabel marru Ruma l-ġublew ġew mill-Abruzzo l-Italja flimkien mas saċerdoti u daħlu f'dan is-santwarju jagħmlu l-ġublew. Ħafna minna ma tawx każ u żgur li ħadd tispiċċa s-sena Diċembru u ma jkunux għexu dik il-bidla li minna qed jitkellem il-Levitiku. Huwa sabiħ li f'dan is-santwarju
fis-santwarju tal-Mellieħa, fil-knejjes ġubilari, issib nies li jmorru, jitolbu, jieħdu l-assoluzzjoni, jistaqarru l-fidi, jisellmu l-Madonna, jirċievu l-Ewkaristija biex ikunu għamlu il-ġublew. Hawnhekk jitkellem ħafna iktar. Li n-nies għandhom jirrispettaw l-ambjent, il-ħolqien, għati ċans lir-raba tiegħek, il-ħolqien, serraħ l-annimali tiegħek, strieħ inti stess. Imma jint imbagħad titħolx f'dinja li xejn mhu xejn. Qed nagħmlu kollox daqs li kieku Alla ma jeżistix. Int fil-ġublew u fil-ġranet tiegħek ieqaf u rrispetta. Għax ir-rispett mar il-baħar. Rispett lejn min? Lejn innifsek, lejn ta' madwarek, lejn is-soċjetà u lejn Alla. Bir-raġun, l-istorja li missitilna qalbna ta' profeta l-aħħar wieħed tal-Antik Testament, Ġwanni, li biex isiktuh etewlu rasu, kien hemm mara fin-nofs. Meta binta ħarġet tisfen, kien weda li jagħtiha parti kbira mis-saltna tiegħu. Imma għax kienet taf illi l-kuxjenza kienet qed nigges dik il-mara dik hija dawk, dik mhix martek, dik il-mara ismaħħa. U x'ħinġejna fis-siwinnom, aqtalu rasu, ma nifilħux nisimgħu il-verità. Difnuh lil Ġwann il-Battista, marru d-disċipli, dik ir-ras Ġwann il-Battista fuq platt, illum għada tajat, illum iktar mill-bieraħ, tiħux dak li mhux tiegħek. Irrispetta lilek innifsek. Ma nkomplux ngħixu isna nies bla sens, aqas għandna sens komun, dak li l-iktar hu komuni, tlifnieh. Sens komun biex ngħixu suret in-nies u rridu mpinġu dinja mingħajr Alla biex nippruvaw ngħixu ta' nies. Imma min tilef lil Alla jitlef ukoll id-direzzjoni ta' ħajtu. Ejjew nirringrazzjaw lil Alla għal dis-sena tal-ġublew tat-tama u llum u għada ninaqdu ma' dawk l-eluf ta' żgħażagħ li meta tarawhom tgħid dinja t-tama. Eluf oħra u mijiet ta' żgħażagħ li qed imorru l-missjoni bħalissa fil-ġranet tas-sajf biex jagħmlu t-tajb. Eluf ta' nies li dal-lejl daru bl-anzjan, bil-marit, b'dak li għandu bżonn ħaddieħor. Eluf ta' ġenituri li jippruvaw jaqdu d-dmir tagħhom b'sempliċità kuljum, anke jekk ta' kuljum jgħajjejk l-istess. Eluf ta' saċerdoti, edukaturi, formaturi, animaturi li jużaw il-kelma u l-mezzi biex ipoġġu l-verità, għax il-verità teħliskom. Madonna ta' Pinu. Lil dawk in-nies li qed jitolbu magħna illum għatjom il-ferħ tal-ġublew, jien maħbub minn Alla, Alla jħobbni, tant iħobbni li jismuha maħfra, miżerikordja ħanina. Madonna ta' Pinu, għatina l-fejqan. Inti taf li qed ngħixu f'soċjetà marida, mhux biss mart korporali tal-ġisem, kemm mart spiritwali u kemm mart uman, jiġifieri maħniex ngħixu suret in-nies. Madonna ta' Pinu, il-min ġi jitlob il-grazzja u grazzja ma qalax, tinsiex għax jista' jgħaddi mid-dlam tal-fidi. Madonna ta' Pinu, il-qana, Madonna ta' Pinu, ismana. Inresqu issa l-mulej bl-interċessjoni tal-Madonna it-talb umli tagħna. Ejjew nitolbu għall-Papa il-Jun, għall-Isqof tagħna Anton. Imma nitolbu f'dal-ġublew taż-żgħażagħ biex propju dawn is-sigħat ikunu dak il-ftit dawl fid-dinja għal pit-taħwit li hawn madwarna. Nitolbu. Niġu wkoll u nħossu l-paċi f'riġlejn il-Madonna. Nies li jemnu ma jemnux x'ħin nidħlu ta' Pinu. Inħossu xi ħaġa. Inħossu l-paċi. Imma hemm barra hemm il-gwerer.
Il-familja għandha bżonn il-paċi, il-qalb għandha bżonn il-paċi. Nitolbu għat-tfal ta' Gaza, għan-nies ta' Gaza. Qed naraw olokawst ieħor terribbli f'dinja l-għamlet progress imma tibqa' taffeġ. Walkemm ma jgħidulniex kollox, walkemm ma jurinix kollox, imma l-verità bħax-xemx ma tattijiex bl-arbiel. Għal-verità nitolbu, ismana. Għall-eżistana mejtin, il-mejtin devoti tal-Madonna, il-lum fjum is-sibt, il-jum ta' Marija li ħejjilna għal-ħadd, il-jum tal-mulej, ħatina il-premju ta' dejjem fil-ġenna, nitolbu. Issa nixtieq li nitolbu għal xulxejn. Tolbu għal dawk in-nies li dalodu se jiġu għaw, imma nitolbu wkoll għal ħabsin, dawk li qegħdin fil-faċilità korrettiva u jgħidulna itolbu għalina. Dawk li ħarġu mill-ħabs u qed iduru u jgħidu jiena għamilt ħaġa ħażina tagħmlux bħali liż-żgħażagħ, il-familji. Nitolbu għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Qegħdin fjum ieħor tal-Kwindiċina, ngħidula ta' Santa Marija, lejt tal-Madonna, kif tur il-pittura tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu, ħalliet qabar vojt, u għalhekk it-tama tagħna, għalhekk ġublew ta' tama, għalhekk bil-qalb insejħula u ngħidula o Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità, mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. Qed niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni mulej, għat-talb tal-Verġni imqazza Marija, miċ-ċokontana nitolbuk biex da s-sagrament ta' tiba ikun għalina u għad-dinja sinjal ta' għaqda u imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. U nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Imma l-iktar illum fit-tifkira tal-Verġni imqazza Marija infaħru l-kobor tiegħek bla tarf, bl-istess sinnu tarad il-ħajr li għamlitlek omm ibnek, għax tassew. Ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja. Xerrit fuq għal-ħnina tiegħek. Ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u tajta l-awtur tas-salvazzjoni. Ibnek Ġesu Kristu Sidna għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħru u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata biex min rajh ibati ħal-ħobs radd il-ħaj qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi kull darba nixorbu dal-kalċi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppi, Ġolina, Edmond u Pauline, il-mejtin tal-familja Buġejja, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj fl-Ewkaristija, nagħmlu l-qalb u intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek, paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-Apostli qed tgħidu dalgħodu lilna. Inħallilkom islim nagħtikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem, għatija laqda li intrid fi int li tgħix, int li s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Taħt is-saqaf tiegħek għid kelma waħda. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. Offrejnilek mulej sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira tal-Verġni Mbirka. Atina li minn das sagrifiċċju naslu s-sema biex infaħru l-kobor tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa hekk nistieden lilkom li qegħdin isseguna mid-dar u lilkom li ġejtu mill-bogħod jew mill-qrib f'riġlejn il-Madonna f'din is-sena ġubilari. Hekk biex nitolbu għal dawk li verament għandhom bżonn it-talb, l-aktar dawk li m'għandhomx min isostnihom anke umanament. Nitolbu għal dawk li ma qalowx il-grazzja, dawk li jixtiequ wilt, nixtiequ għal dawk nirringrazzjaw ukoll lill-Alla għal dawk li llum qed jagħlqu snihom, għal dawk li għandhom l-anniversarju jew għal xi raġuni jew oħra qed jgħidu grazzi lill-Madonna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet għal min jixtieq kif talbet il-Madonna minn dan il-kwadru għażiż li twajba Karmela Grima. Intom ħerġin mill-Knisja hemm newsletter ngħidula l-bulettin li fuqha hemm miktub dik it-talba li jedna u li nistedintkom tgħiduha. Kienu jgħiduha l-antiki tagħna tul il-kwindiċina u għandkom ukoll xi tfisser il-kelma kwindiċina li qed ħejjina għal-lejt ta' Marija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nfakkarkom li l-lejla fis-6:30 se jkun hawn qudiesa ta' Radd il-Ħajr għal dak kollu li r-rettur Fader Gerard Buħaġar wettaq għal tant snin b'tant dedikazzjoni f'dan is-santwarju ta' Marija. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna